F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru tal-Familja Michael Falzon qabbel is-sitwazzjoni tas-sensi mal-fatt li hu qatt ma jista' jkollu Ferrari u saħaq illi kulħadd jara tiegħu. Jien nixtieq forsi xi darba li jkolli Ferrari, imma żgur fil-ħajja umanna tiegħi ma nafordjax Ferrari. Jiġifieri u l-istess fil-ħajja. L-ħajja hija dejjem kwestjoni ta' choices, u allura aħna naraw kif ħanejnu l-iktar nies. Kulħadd jara il-biċċa tiegħu. Dim l-slogan neħdu ħsieb illum u għada, il-Ministru Michael Falzon attakka lil min ħaddem u lil ħaddiema billi xeħed f'keffa waħda lil kulħadd u saħaq illi jsiba diffiċli jifhem kif ċertu nies wara 7 snin ta' ekonomija tajba spiċċaw ser ifallu f'qasir żmien. Insiba diffiċli biex nifhem ċertu nies u ngħidha ġifieri wara 7 snin ta' attività ekonomika tant tajba. Wara li rajna u nieħdu pjaċir naraw iktar ġid li tant nies tant kibru. Hija ħard li mbagħad wara ġimgħa li temmen li wara ġimgħa daw kulħadd ħajfalli qed ngħidha għax hija l-verità. Ta' mhuwiex l-uniku attakk minn esponenti laburisti fil-konfront ta' min ħaddem fil-bidu tal-pandemija fuq il-medja tal-Partit Laburista Manuel Kuxkieri kien attakka lil dawn in-negozji li kienu qed jappellaw għall-għajnuna tal-Gvern. Fejn hu rispett? Lej dawk li bis-saħħa tagħhom intom għamiltu l-profit tal-miljuni kbar ta' euro. Fejn hu rispett? Imma xi wħud minnkom taħsbu li xi ħadd sehem minnkom meta tgħidu illi ma tistgħux tibqgħu toperaw, illi s-sitwazzjoni diffiċli ma tistgħux tirkupraw minnha. Tajjeb lill gvern għal meta nerġgħu nirritornaw għaż-żminijiet normali jieħu nota ta' min huma dawk illi ma jafux jispellu l-kelma ġenerożità. Filwaqt li sostna li m'hemm xejn milli jżomm lill-Gvern milli jolqot aktar nies, il-Ministru Michael Falzon stqarr li qed isiru aktar talbiet milli hemm mezzi, fi kliem sempliċi l-Gvern tas-surplus m'għandux flus għal kulħadd. M'hemm xejn li jżommna milli naraw kif nolqtu aktar nies hemm barra. Ma fl-aħħar mill-aħħar id-dinja kollha l-umanità kollha aħna kollha kemm aħna għandha iktar needs jew iktar talbiet xewqat milli għandna mezzi. Mistoqsi minn Net News dwar jekk il-Gvern hux ser jisma' mit-talbiet illi qed isirulu minn diversi unions sabiex iraħħas il-kontijiet tad-dawl u l-ilma, il-Ministru baqa' ma weġibx. Hemm ċertu affarijiet hawn taħt dal-Ministeru affarijiet li ma hawnx taħt dal-Ministeru. Dik hija xi ħaġa li ma nistax nagħmel commitment fuqha personali waħdi. Dan meta l-prezz taż-żejt fl-aħħar jiem krolla fix-xejn.